European Union, they're very tough, very tough traders. Politika ewlenija ta' Donald Trump mindu reġa' fit-tmum tal-Istati Uniti kienet dwar il-kummerċ internazzjonali. We have good news. We've reached a deal. It's a good deal for everybody, I believe. Trump għeddet l-Unjoni Ewropea b'tariffi ta' 30% mill-ewwel ta' wissu fuq importazzjonijiet mill-Unjoni Ewropea lejn l-Istati Uniti. Il-ħadd fl-Iskozja, Trump u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qablu li dawn jonqsu bin-nofs għal 15%. Ma' TVM News l-ekonomista u d-direttur tal-Istitut tal-Istudji Ewropej fl-Università ta' Malta, Dr. Moira Catania, fissret dan il-qbil bħala meħtieġ għax il-politika kummerċjali tal-Istati Uniti ġabet magħha inċertezza bir-riskju li toħloq instabilità politika. Qalet iżda li fil-qbil l-Istati Uniti u Unjoni Ewropea għad hemm diversi punti li mhumiex ċari, inkluż dwar l-investiment Ewropew imwiet lill-Amerika. Wieħed irid jara wkoll da imprattika kif ħajsir għax fl-Unjoni Ewropea x-xiri tal-enerġija huwa fidej kumpaniji privati, jiġifieri l-Kummissjoni ma tistax timponi lill kumpaniji minn fejn ħajixtru ż-żejt u l-istess ukoll għal commitment li jsir investiment Ewropew fl-Amerika. Again, jiġifieri l-investiment ħajsir minn kumpaniji privati. Dr. Catania skludiet impatt qawwi dirett fuq l-ekonomija Maltija għax ir-relazzjonijiet kummerċjali bejn Malta u l-Istati Uniti huma limitati, imma wkoll għax l-ekonomija Maltija saret aktar diversifikata. Overall, impatt nistenna li jkun hemm xi impatt negattiv għax aħna maħniex immjun għal dak li qed jiġri madwarna, però forsi l-ekonomija saret daqsxejn iktar reżiljenti għal dak tip ta' xokkijiet. Tal-fema li nistgħu nintlaqtu mit-tariffi indirettament. Jekk inħarsu lejn settur tal-manifattura għandek ċertu kumpaniji li għalkemm direttament ma jesportawx lejn l-Istati Uniti, jesportaw lejn kumpaniji oħra Ewropej li mbagħad jesportaw lejn l-Istati Uniti. Ġifieri hemmhekk hemm impatt indirett. It-tariffi ta' Trump fuq prodotti mill-Unjoni Ewropea jidħlu fis-seħħ fis-7 ta' Wissu li ġej.